Il-Partit Nazzjonalista dejjem emmen li l-pajjiż jista' jimxi l quddiem b'ekonomija b'saħħitha, għalhekk qed jippreżenta viżjoni ċara għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. Viżjoni li tiċċentra fuq is-saħħa tan-nies li magħha m'għandux ikun hemm ebda kompromess. Fejn tidħol is-saħħa, fejn tidħol il-ħajja, ma nistgħux u ma għandniex nikkompromettu qatt. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li kien qed jagħmel diskors fil-Parlament iffukat fost oħrajn fuq is-sitwazzjoni preżenti tal-COVID-19. Sitwazzjoni qed tħalli ħafna nies jaħdmu inqas sigħat fil-ġimgħa b'konsegwenza li tilfu mill-paga tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-anzjani jinsabu imsakknin fid-djar tagħhom stess. Għalhekk irridu jittieħdu aktar miżuri konkreti sabiex l-anzjani ma jqattawx l-aħħar jiem ta' ħajjithom waħedhom mingħajr ma jgawdu l-irraba tagħhom fl-aħħar ftit jiem ta' ħajjithom. Fuq din ir-responsabilità jien ngħid mhux biss politika, hemm bżonn li l-Gvern iwieġeb, hemm bżonn li l-Gvern iqum, għax din mhix xi ħaġa li ssolvija bil-vouchers. Saħa li quddiem dawn it-traċedji ta' nies umani, il-Gvern jinsab mingħajr idejat u bla ebda viżjoni. Quddiem dan kollu il-Partit Nazzjonalista jaf fejn irrid jasal u għandu viżjoni b'saħħitha għal ġid tal-poplu kollu. U din il-viżjoni aħna, kif diġà spjegajt propju ftit tal-ġranet ilu, aħna qegħdin nibbażawha fuq 12 il-pilastru. L-ambjent huwa l-qofol tal-viżjoni tagħna. Bernard Grech tkellem ukoll dwar sitwazzjoni f'ċerti skejjel fejn studenti qed jispiċċaw ipoġġu mal-art. Fid-dawl ta' dan kollu għandu jkollna gvern li ma jibqax ikejjel l-avvanz biss bil-flus imma b'kemm kull wieħed u waħda minnha ikun kuntent. Viżjoni ta' pajjiż li għandha tkun ibbażata fuq iż-żgħażagħ fejn tkun ippremjata l-bżulija u mhux il-korruzzjoni. Ejjew nippremjaw għall-bżulija, mhux nippremjaw il-korruzzjoni, mhux nippremjaw il-ħbieb tal-ħbieb, mhux nippremjaw il-min ikun qiegħed jaħdem magħna. U allura nibqgħu naħdmu miegħu. Li jekk irridu verament ekonomija ta' kwalità, rridu nerġgħu nagħtu il-ħila, l-inċentivi, l-għajnuna, il-preparazzjoni, il-korsijiet meħtieġa għat-taħriġ ħalli anke dawn iż-żgħażagħ ikunu jistgħu javvanzaw fl-areas li jixtiequ huma. Bernard Grech qal li rridu nibnu patt soċjali ġdid mal-poplu kollu sabiex il-koll flimkien nikbru u jinħoloq mudell ekonomiku fejn il-bniedem ikun jista' jimxi l quddiem bil-ħiliet tiegħu. Irridu li noħolqu mudell ekonomiku fejn il-bniedem, fejn l-uman, fejn il-Malti, fejn l-Awċi ikun jista' jimxi tassew il-quddiem bil-ħiliet tiegħu, fejn jieqfu dawk il-ħiliet, fejn jieqaf dik il-kapaċità imbagħad iva, is-soċjetà tixprunaħ, tgħinu, televaħ, iġġorru il-quddiem. Fl-istess dibattitu parlamentari, il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Edukazzjoni Clyde Puli qal li l-Oppożizzjoni qed tipproponi li jkun hemm aktar kumpaniji li jibdew jużaw aktar it-telework. Saħaq li għandu jkun hemm iktar inċentivi għal ħaddiema tal-privat biex din tkun proposta li jkun jistgħu jattwaw anke wara li jgħaddi dan il-perjodu tal-pandemija. Min-naħa tagħha l-kelliema tal-Oppożizzjoni l-Ugwaljanza Claudette Buttigieg qalt li għandu jkun hemm bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja. Il-teleworking jista' jgħin lill-familji sabiex ikunu jistgħu jaħdmu mid-dar u jqasmu l-ħin mod aktar komdu għalihom. Hija saħqet li għandna nieħdu vantaġġ minn din is-sitwazzjoni tal-COVID u natwaw din il-proposta tat-teleworking għal-futur ukoll. Tkellmet ukoll id-deputat Terris Komodini Kakija illi fukat il-messaġġ tagħha fuq sitwazzjoni fil-PBS biex xandir nazzjonali deskritt bħala għodda fidejn il-gvern li mhux qed ikun imparzjali.